Inbena aktar minn 450 sena ilu u kien fost l-ewwel binjiet mibnija fil-Belt Valletta, il-Palazz tal-Gran Mastru. X'ħin tidħol fuq in-naħa tax-xelluk issib taraġġ li waslek għal dinja oħra, is-sotterran tal-palazz li jestendi tul Pjazza San George u triq l-Arċisqof. Oriġinarjament il-palazz kien magħmul minn binjiet differenti li eventwalment tnifdu u taqdu biex jifforma l-palazz kif nafuh illum. Waħda minnhom kienet id-dar Eustachio del Monte fi Pjazza San George kantuniera ma' triq it-Teatru l-Antik. Taħt din il-parti tal-palazz tinsab x'aktar x'l-aktar kantina antika fil-belt. Il-perit David Zara rrimarka li matul ix-xogħlijiet ta' restawr tal-palazz tal-Gran Mastru instab taraġġ fiż-żona fejn illum hemm iċ-ċentru tal-viżitaturi li jagħti għal din il-kantina. Id-dokumentazzjoni dwar l-użu tas-sotterran matul is-snin għadha qed tinġabar. Madankollu l-kuratur anzjan fi ħdan Heritage Malta Emanuel Magro Conti osserva li kienu saru bosta modifiki. Fuq in-naħambat tal-lemin tagħna insibu wkoll estensjoni wkoll biċċiet tal-aħħar gwerra dinjija. Din tinkludi garigor li kif spjega l-perit David Zara ma nbenix kif kien ippjanat. Għaliex mal-ħajt għandna l-marki bil-lapes kif kellu jiġi mfassal il-garigor imbagħad inbena kompletament mod ieħor. Garigor tipiku Malti tal-ġebel imma l-interessanti huwa li dan inbena wara li tħaffer fil-bladi fejn tħaffer ix-xaft u mbagħad niżel il-garigor sabiex jaqdu il-kantina u x-shelters kif intużaw fit-tieni gwerra dinjija ma' bir li ġie trasformat f'uffiċċju. Ninsab ġobir forma ta' qanpina ta' żmien l-ordni illi fit-tieni gwerra dinjija inbidel biex probabbilment jintuża mill-gvernatur u n-nies tiegħu. Il-perit Zara spjega li l-bir kien issaqqaf bil-konkos. Min jaf kemm fih konkos sabiex isir isu bomb-proof, okay? U mbagħad mad-dawra tiegħu mal-perimetru inbniet isa mejda maqtuha mill-ħajt ħabba l-umdità sabiex ukoll ikun hemm id-desk minn fejn setgħu jaħdmu n-nies. Lura fil-kantina tad-dar Eustachio del Monte. Insibu numru ta' kmamar li oriġinarjament kienu jinżammu fihom l-inbit u prodotti tal-ikel. L-ambjent kien tajjeb biex iżżomm is-salamijiet, ġobon, imma ħafna iktar probabbli wkoll f'dawn l-areas fejn qiegħda f'din il-kamra pereżempju biex jinżamm l-inbit. Għandna l-ixkaffar oriġinali bin-numri fuqhom, eċċetera. Min żmien l-Ingliżi l-qudiem f'dawn il-kmamar beda jinżamm materjal bħal katusi madum u rħam li s-sur Magro Conti qal li xi wħud minnu ntuża waqt ix-xogħlijiet ta' restawr tal-palazz.